Fiċ-ċentru terapeutiku ta' San Blas, ik-tlieta wara f'sinar ġie ffirmat ftehim bejn il-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal u l-Caritas Malta b'appoġġ mill-Istat ta' xejn inqas minn 6.3 miljun euro mifruxin fuq 3 snin li ġejjin. Dan biex l-organizzazzjoni tkompli tagħti l-għajnuna u t-terapija tagħha lil diversi persuni li jagħmlu l-programmi ta' riabilitazzjoni magħha. Id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt saħaq li l-ftehim u kruċjali fil-ħidma estensiva tagħhom biex persuni li jbatu minn xi vizzju ta' droga ikollhom post fejn imorru u bekk jibdew it-tranzizzjoni għal ħajja aħjar. Dan huwa kuntratt ftehim mal-Gvern importanti ħafna għal Caritas għax ovvjament mingħajru ma nkunux nistgħu noperaw. Aħna nagħmlu l-efforts tagħna wkoll kontinwi biex dawn is-servizzi jibqgħu għaddejjin, però huwa serħan ta' moħħ ukoll li nafu li huwa ftehim għal 3 snin. L-iffirmar tal-ftehim kien ippresedut mill-Ministru responsabbli mill-Politika Soċjali Michael Falzo u qal li l-għan tal-ftehim u wieħed dak ta' sħubija mal-istess soċjetà. Enfasizza li daqskemm dan il-ftehim u serħan tal-moħħ għal Caritas ifisser l-istess għall-Gvern. U investiment b'saħħtu li qed nagħmlu bħala pajjiż fuq din il-faċilità biss qed nitkellmu 2.1 miljun euro fi 3 snin, imma konvinti li huma flus minn fuqin tajjeb għax qed nibqgħu investu fis-soċjetà tagħna u xaw isbaħ milli tinvesti fin-nies u ġib il kulħadd li jħossu parti importanti u integrali mis-soċjetà. Waqt iċ-ċeremonja wkoll tfakkar ix-xogħol kbir li jsir mill-Caritas Malta, inkluż li jsiru pjani personali mal-klijenti tagħha biex jelbu l-problema relatata ma' droga. Dwar dan One News tkellem ukoll ma' Fabian Saliba li lesta l-programmi kollha tal-Caritas u rringrazzja lil ħaddiema tal-organizzazzjoni kif ukoll lil Monsinjur Viktor Grek li miet fi frar li għadda tal-għajnuna kollha li sab meta kienet jipprova joħroġ mill-vizzju ta' droga. Fi kliemu mhux impossibbli toħroġ mill-vizzju għalkemm jeħtieġ is-sagrifiċċji. L-ewwel pass li għamiltu huwa mal-outreach tal-Caritas fejn inti tmur biex tibda tagħmel xi ħaġa biex l-ewwel passu li tieqaf tuża id-droga. It-tieni deċiżjoni trid tkun fil-każ tiegħi illi tagħżel li tittajx ħajtek mingħajr id-droga.